Wara negozjati twal, l-MPs fi Strasburgu ivvotaw biex jaċċettaw fond ġdid ta' 2 biljuni euro li jipproteġi s-saltna ta' dritt u jipproteġi d-demokrazija fiħdan l-Unjoni Ewropea. Il-membru tal-Parlament Ewropew għal Malta Għawdex Roberta Mezzola li mexxiet il-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Kumitat waqt il-vot laqet il-fond il-ġdid u qalet li l-garanzija tal-fond hi kruċjali għal protezzjoni tad-demokrazija kullimkien fl-Unjoni Ewropea. Ammont kbir ta' flus lil dawk l-organizzazzjonijiet li qed jaħdmu favur is-saltna ta' dritt, għal kull min qed jistudja n-nuqqasijiet fl-istituzzjonijiet tagħna, għal kull min qed jassigura li l-ġurnalisti tagħna jaħdmu fil-libertà u għal kull min f'pajjiżna jrid jara li kollox sew. Huwa ċar li hemm tħassib kbir dwar is-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Issa sta għalina li nagħtu prova ċara bħala Malta li dan il-fond ser nużawh u nallokawh biex iċ-ċittadini Maltin u Għawċin kollha iħossuhom protetti kif suppost. L-MPs ipproponew li jużaw il-fondi għal kampanji ta' għarfien fuq il-valuri Ewropej u drittijiet u l-obbligi ta' ċittadinanza tal-Unjoni Ewropea. Proġetti l-bejn irħula u bliet differenti, appoġġ lil dawk li jiddefendu drittijiet tal-bniedem u l-whistleblowers, miżuri li jindirizzaw id-diskors ta' mibeda u l-informazzjoni qarrieqa kif ukoll il-protezzjoni tal-vittmi tal-vjolenza.